L-għoli tal-ħajja taffettwa anke l-bejjija minħabba l-funds li n-nies qed joqogħdu iktar attenti kif jonfqu flushom. Kien dan is-sentiment li ħass fost in-nies it-tnejn filgħodu meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsill Lokali tal-Mosta żaru monti li jarma f'din il-lokalità. Bernard Grech kellu ċans li mhux biss jitkellem ma' nies li kienu qed jixtru fuq il-monti iżda anke mal-bejjija nfushom. Jidher ċar li qed iħossu l-bejja slowdown u kemm wieħed qalli li hawn slowdown ekonomika anka f'dan it-tip ta' xogħol u da jfisser illi ikollok min qiegħed jinvesti xorta waħda jixtri l-istokk imma mbagħad ma jbieħux. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma wkoll il-fatt li kunsill lokali mmexxi minn sindku laburista wassal diversi problemi f'din il-lokalità li minnhom batew ir-residenti nfushom. Jekellmuk ukoll fuq problemi diversi li jew fil-Mosta minħabba pjanar ħażin minħabba toroq li jerġgħu jinqalgħu minħabba milli kellek kunsill partikolarment sindku li jagħmel li jrid illi jiddeċidi hu waħdu imbagħad ta' parsi jikkonsulta mal-kunsilliera illi jiddeċidi hu anke jekk jiddeċidu mod ieħor idawwar anke kultant id-deċiżjonijiet u allura dak hija tibda tmexxija lil nies iddejjaqhom u mhux tajba għall-lokalità aħna nemmnu li jkun hemm id-deċentralizzazzjoni tal-poter, aħna nemmnu fil-kunsilliera tagħna, nemmnu fis-sindki illi jkunu qegħdin hemmhekk għall-poplu għan-nies tar-residenti tal-lokalità u mhux biex iwettqu xi pjan li huma jkollhom biftehim ma' xi ħbieb tagħhom. Għalhekk Bernard Grech fakkar dwar l-importanza li fit-8 ta' Ġunju kull ċittadin joħroġ jivvota sabiex jassigura l-lokalità tiegħu tkun immexxija minn kandidati li verament jixtiequ l-ġid il-lokalità.